Carlo Acutis, il-ġenju tal-kompjuter. Nhar l-10 ta' Ottubru li għadda, il-Knisja ddikjarat beatu lil dan it-tifel Taljan ta' 15-il sena li miet fl-2006. Il-kwalitajiet eċċezzjonali ta' dan it-tifel kienu ġejjin minn ħbiberija speċjali ħafna, ħbiberija kbira ma' Ġesu. Ħbiberija li ma jafux kif ġiet għax il-familja ta' Carlo ma kienx waħda tal-Knisja, kienu nisonja mill-borgezija Għolja ta' Milan. Carlo daħlet biss il-Knisja għal-preċett, għal-grizma u għat-tieġ. Imma tiftakar kif iċkejken Carlo ma kienx jgħaddi minn qudiem Knisja, bla ma jitloba jidħol ġewwa u jsellem lil Ġesu. Żgur ħallit marka fuqu is-seftura tagħhom Rumena li kienet reliġjuża ħafna. Kienet baqgħet mistaġba meta skopriet li l-bina jaqra l-ħajjiet tal-qaddisin u l-Bibja u staġbet aktar meta bina beda jistaqsija mistoqsijiet tant profondi li ma kienx taf twieġbu. Kont imħawda bid-devozzjoni tiegħu, kien tant kejken u ċert minnu nnifsu, fimt li din il-ħaġa tiegħu imma li miegħu kien qed isejjaħ lilu wkoll u allura bdejt il-vjaġġ tiegħi ta' qrubija mal-fidi imxejt warajh. Ta' 7 snin u bla ma ġelu ħadd, Carlo talab li jagħmel l-ewwel tqarbina. Carlo kellu xeħta naturali għax-xjenza tal-kompjuter u inġiniera li saru jafu kienu jisuh bħala moħħ brillanti għall-intuizzjoni teknika tiegħu. L-interessi ta' Carlo kienu jvarjaw minn computer programming għall-editjar ta' films, minn li joħloq website għall-kitba tal-perjodiċi. Carlo kellu mod kif imur ma' kulħadd. Il-wiġġ daħqan ta' Carlo kien wiġġ familjari ma' bosta. Kienu kun hemm min jaqbad miegħu minħabba l-fidi tiegħu. Ma kienx iħossu stramp imma kien jaf li biex ikun leali għal Ġesu rid ikun lest jisfida lill-maġġoranza li għandha biss raġun meta tkun fil-verità u mhux għax il-maġġoranza. Għalhekk ma kienx jibża mill-kritika jew mill-inbix għax kien jaf li dawn kienu meħtieġin biex jirbaħ li sħabu għal Ġesu. Kien jagħmel ħbieb ma' kulħadd, ma' dawk li joqogħdu mal-bieb, mal-kenniesa u ma' kull min kien jaħdem fl-akkwata tiegħu. Ħafna minn dawn il-ħaddiema ma kienux Ewropej u kienu Musulmani jew Hindu. Carlo kien jgħid li kulħadd fuq l-imħabba tiegħu għall-Kristu u n-nies kienu jitax u jisimgħuh. Wieħed minn dawn il-ħaddiema kien Rajesh li kien Hindu u Brahmin jiġifieri qassis. Kibret ħbiberija bejn Rajesh u Carlo tant li Rajesh sar Kattoliku. Fil-bidu ta' Ottubru 2006 Carlo ħassu marit sew. Kien għadu kif lesta video mal-istudenti tal-Liċeo Klassiku. Ftit jiem wara, kien qed jinstaq fuq siġġu tar-roti fl-Isptar San Gerardo f'Monza. Minn hawn jien qatt min se noħroġ, kellu lewkemja akuta. Ftit qabel ma sar jaf x'kellu kien għal ġenituri nofri dak kollu li se jkolli nsofru lil mulej għall-Papa u għall-Knisja biex naqbes il-purgatorju u mmur dritt il-ġenna. Carlo xtaq ifiq għax kien iħobb il-ħajja imma lil mewdaħ ilha bħala laqgħa mal-maħbub tiegħu. Issa Ġesu kien se jilqgħu fit-taniqa tiegħu. Għamlulu l-griżma u rċeva lil Ġesu ostja bħala vjatku għall-ħajja ta' dejjem. Dibissem lil kulħadd bħarsa mill-isbaħ b'kuraġġ ta' sur. Nhar 12 Ottubru 2006 fis-7:15 filgħodu, Carlo Acutis ta' 15-il sena ma nigawdi għal dejjem lil-ħalliq. Ħabib u apostlu żgħir, meraviljuż u intimu ta' Ġesu Kristu.